Natukom merħba u grazzja tis-segura ta' kuljum aħna nsabu mill-ġdid hawnhekk u magħna għandna lil Aiden. Hello, hello, nsellmilkom. Tajjeb, tajjeb, ta', ninsab tajjeb. Eċitat ħafna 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 ħafna. Viċin, viċin. Illum se niskopru dwarek issa, se niskopru dwarek. Naqra affarijiet li ma konniex nafu, nippruvaw nieħdu dik in-naqra esklusiva u xi. Inti naf illi l-ewwel vera vera top u mhux top taf is-sajjer. Ejwa, ta' ejwa, ejwa. Insibu, insibu jirrilassani ħafna, tisir. Jekk ikoll il-ħin li bħalissa daqsxejn diffiċli minħabba l-preparamenti tal-Demont Eurovision. Veru ikun ħin hekk li ngħid li neddedikah waħdi fil-kċina hekk insajjar, ħin għalija nitfa' l-headphones fid-dnejja. Qod nisma' l-kanzunetti, insajjar, tazzan beat. Kuċirrilasa. Ikolli ngħidlek mela il-riċetta hekk favorita tiegħek għajdinna daqsxejn. Ara jiena hemm ħafna platti nħobb insajjar, imma naħseb il-favorit u l-iktar li nħobb nikol ukoll huwa aġin, aġin bil-pistaċċi. Fil-kxina ma' Aiden, kif ir-riċetta? Aġin bil-pistaċċi. Juri, nsalmulkom, ħadtukom l-ingredienti ta' l-aġin bil-pistaċċi. Ma l-aġin tagħmlu inti jew sibulest? Le, non sibulest, nsibulest, ma jkunx fresh pasta, le, le. Sibulest. Għadni ma wasalx dak il-level. Imma nippruvaw ukoll, nippruvaw, ma nqatax qalbna. Le, l-riċetta għandek żon ingredienti. Ara, guanċale u pistaċċi, dawk huma l-iktar tnejn importanti. Krema. Krema. Mela ħana għaddu issa għal metodu ta' l-aġin bil-pistaċċi. Bet, għatta l-gwanċale u għatta bil-mod ta' kif tixtieq li jkun fil-platt. Tajjeb. Ġemment dadi dadi. Ok. Talli l-aġin, ovvjament. Il-pistaċċi. L-aġin talli qabel jew wara. Fimni, dipendi għaw minn jgħalli ħwara, u għarri kollu t-salza l-esta, għaw minn jgħalli l-estiħ nof-sajran, u mbatti kompli sajru fil-salza. Titħen il-pistaċċi. Tolbuk taġġax, kull ma nkunu għadna riċetta biss, kompli. Titfa l-krema, jekk trid tista' tfa' basla qabel, tagħha dadi dadi l-istess mal-gwanċale u mal-pistaċċi. Sempliċi ħafna ħafna ħafna. Fir ma tridx erf kbir, taqleb l-ġin ma' salza. Tħallatom. There you go. Min naqgħod mela bħalissa dan mhux il-programm ta' riċetti ma' xogħol tagħna u nebdi mort il-Eurovision Song Contest u nagħmlu parteċipanti, ma' kellna naqra riċetta ħelwa. Titħlu fis-social media fil-Facebook page tal-Malta Eurovision Song Contest u anke fl-Instagram ħanagħmlulkom ir-riċetta, rajt ħalli. Iwa nagħtilkom, nagħtilkom. Ma' din idea tajba nagħmlu l-kontestanti kollha, kulħadd jitfa' riċetta. Jitfa' riċetta, nagħmluha. Narawha mis-sar. Nagħmluha. Tajjeb. Inti żgħir kif kont? Ara jiena dejjem kwiet kont u għadni kwiet ħafna. Brinda minn introvert jiena minix extrovert minn ma tarranix kullum kien all over the place. Insomma, bħalissa social media naraw kedin. Ejju, ejju, il media soċjali iva. Iġeluni u koll, kun onest, iġeluni u koll. Ġifieri, imma le, brinda dejjem kont tifel kwiet ħafna. Anka il-ħbib tiegħi dejjem kont inżomm ftit ħbib. Mhux li jisni ħabib ma' kulħadd u jisni ma kontx ir-re tal-klassi, qatt ma kont ir-re tal-klassi. Dejjem kont dejjem fuq wara, dejjem kwiet, noti. Imma hawn anke naħseb illum eżempju qatt ma tajta problemi, qatt ma tajta trabbil, qatt ma tħadd f'xi bawxa ta' kbira eżempju. X'i tfisser għalik semmejt il-mama? Ara l-mama jiena l-persuna li nammira fil-verità, ġifieri meta saqsuni persuna anke jew xi ċelebrità li tammira dejjem semmi l-ommi. U nsemmihax kienet persuna b'saħħitha ħafna biex rabbietni ovvjament u naf kemm ħadmet għalija biex jiena wasalt fejn qed illum il-ġurnata. Ġifieri mingħajr il-ġenituri ma tasalx fejn tasal, ġifieri dejjem grazzi għalihom. U grat ħafna, u għadet il-supportana ħafna, ġifiri d-durbija l-ħin kollu, u intervisti, u programmi, u tara xħan il-best short, ġifiri għal-kem għandi tim tiegħi li għajni f'dil-avventura, u tim kbir ħafna, imma xorta dik il-persuna li tkun dejjem hemmhekk. Issu inti? Le, ma nsux. Ġifiri, damma fil-bucket list. U kemm għandek żmien? Iva, għandi 22. Ma għax matriċ issu lele. Le, forsi għax marriċ insu. Ankun onest, ankun onest. Lo ħagġa nibza ftit żgħira. Ġifieri dik waħda minnhom. It-tieni waħda meta kont qed titgħallem il-karozza kelli accident waqt li kont qed insuq. Allura spiċċajt bdejt nibża ftit iżjed. Unkun onest, unkun onest. Dejjem insib minn uwas. Dik iwa, dik iwa. U tafxiex ħammur lura pass. Issew għan peress li jommi tiġribija u għadak l-unika ħin fejn nirnexxieli nitkellem magħha ma' ommi. Fejn insibħin
Waħdi ma fi karozza magħha nidilha ġara fil-ġurnata, x'għamilt u x'għandi għada, x'għandi l-lejla, għax il-bqija tant kemm ikollok affarijiet li vera ma ssibx ħin. U jiena again close ħafna magħha. Bħala żvok tiegħek. Eżatt, eżatt. Ma tixtieq titgħallem? Le nixtieq, għandi bżonn u għandi. Jiġifieri wara li għaddi. Inħeġġuk aħna. Wara li għaddi l-Eurovision. Ħanġib il-leġenzja, zgur. Ok. Tajjeb, mela il-mami minn jaffa l-issa xini tajjeb. Urruħ. Grazie. Vera, vera, vera. Nemma. Isma, probabli, probabli xor bibqa tosanni. Vidak dak il-feeling tiegħi. Probabli kif qatt intex għattal-ħin magħha. Smajthom il-kanzonetti tal-mod. Smajthom. Mela, immaġina li inti tal-ispettatur qed tara l-festival, inti m'intix qiegħed hemmhekk, imma ħadd ivvota l-kanzonetta favorita tiegħek. Ikam diffiċli dik. Nista' nsemmi kanzonetta li ktibin le. Prova le. Prova le. Peress li għandi kanzonetti oħra li ktibin. Prova le, ma turinix ukoll. Aħna nfakrukom ukoll fil-mezzi soċjali ħafna wkoll biex tistgħu issegwu fuq il-Facebook page u kif ukoll fuq l-Instagram itlu. U tistgħu wkoll anke tgħaddu l-kummenti tagħkom fuq il-kantanti fuq il-programm u taraw ukoll ħafna stories. Nieħdu gost naraw ħafna feedback mit-telespettaturi dwar il-programm u dwar il-parteċipanti. Jgħidulna minn taħsbu li ħajrbaħ jew minnu l-favorit tagħkom ukoll fuq il-mezzi soċjali tagħna. Tefaħħa taħtu ħawwadu. Ħawwadu. Nżgur ma niftħuwix, lele ma niftħuwix. Ma niftħuwix. Għajnejna jmorru li. Nista naħra koreografija tija, kif tiktib, inġallek tiktib. Named namlu ma' ut. Ejdin, grazzi, nawguraw lek. Grazzi li lkom. Kull suċċess, li lek, fl-imkien mar parteċipanti kolla. Grazzi għafna. Kudu gost. U għatuna pjaċir zgur u mux forsi. Waqt li qed naraw is-semi finali. Ħana biex narawkom kollha fuq il-park għax m'għandix dubju li ħajkun spettaklu kbir, The Malta Eurovision Song Contest, lura magħna wara waqfa ta' erba' snin. What a feeling! Ibqgħu hemm ħanniltaqgħu ma' xi ħadd ieħor eżatt wara l-aħbarijiet. Il-Malta Eurovision Song Contest 22 partecipant. Xi ħadd minnhom ser jirrappreżenta lil Malta fl-akbar show internazzjonali fl-Italja f'Mejju li ġej. U dan inkunu nafuħ bejn il-ħamis 14 u s-sibt 19 ta' frar.